Minħabba s-sitwazzjoni straordinarja li qed ngħixu fiha, bħalissa qed ikun hemm domanda għolja għal ċerti prodotti partikolari. Dan qed jikkawża żieda sostanzjali fil-prezzijiet tagħhom. F'intervista ma' Newsbook kelliema l-Awtorità Maltija tal-Konsumatur l-MCCAA qalet li hija konxja li l-konsumaturi qed iħabbtu wiċċhom ma' żidiet fil-prezzijiet ta' ċerti prodotti. Dan minħabba li hemm domanda qawwija għalihom. L-Awtorità tal-Konsumatur qed tagħmel monitoraġġ kontinwu sabiex ikun magħruf jekk dan hux riżultat ta' ksur tal-liġi tal-kompetizzjoni. Jekk dan ikun il-każ, l-Awtorità se tevalwa hemm xlok li jittieħdu miżuri speċifiċi fir-rigward tal-prezzijiet. Aktar kmieni dan ix-xahar, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Xwiereb kien qal li huwa inaċċettabbli li ċerti prodotti ta' sanità għolgħu b'mod drammatiku fil-prezz. Dan mhuwiex sew, dan mhuwiex etiku u għamilna appell il-membri tagħna u dawk kollha li fil-fatt din l-azzjoni qed jagħmluhom biex jifqu jagħmluha jirrivertjaw lura għal dak li hu deċenti, ġifieri li joffru l-prodotti tagħhom bil-kwantità tagħhom bil-prezz li hu dovut għalihom u mhux iktar. Min-naħa tagħha l-Awtorità tal-Konsumatur qed tassisti lill-konsumaturi dwar id-drittijiet tagħhom, partikolarment dwar servizzi li qed jiġu mħassra jew affettwati b'mod sostanzjali minħabba il-coronavirus. Fil-fatt mill-aħħar ta' frar sissa l-MCCAA irrispondiet aktar minn 1000 mistoqsija dwar temi relatati. Il-kelliema tal-MCCAA spjegat ukoll li l-awtorità żviluppat proċess simplifikat għad-distributuri u l-importaturi li jixtiequ jqiegħdu sanitizers fis-suq, proċess simili qed isir ukoll għall-maskri. Fil-fatt l-MCCAA saħqet li qed taħdem ma' operaturi lokali biex tkun faċilitata l-produzzjoni lokali tad-diżinfettant ibbażat fuq l-alkoħol.